Ta una di sal kellim ta' alternativa demokratika il-professur Arnold Cassola. Grazie Ruth, un sellem kolla li telespettatori. Tra l-metta kem smajna rappresentanti tal-Labor Party, tal-Partit Nazjonalista, Roberta għalet li l-Partit Nazjonalista u għal-Partit tal-Opportunitajiet għal-kulħat, għat li l-Labor Party u dak il partit tal-Amnista l-Alba, u flerna għalet li stessħħħġa pero blok post il realtà naħseb li wieħed irid jistaqsi intom il-koll li id-dar hija li Malta hija verament tagħna lkoll. Il-meritokrazija hija slogan li qed jiġi verament ippratikat. Imbidlu l-affarijiet issa meta nbidel il-gvern mill-PN għal PL fis-sens li verament kull ċittadin Malti għandu l-possibilità ugwali ta' aċċess għall-ġid f'Malta. sfortunatamente nibza li mhux dejjem hekk. Ek naraw l-opportunità u għali flacċessa x-xol. E, uwa il-kas li jem xikultant politiċi li bazuzli politiċi li jihdu x-xol taħatiħor. Etnaħsef fil kas reċenti, per eżempju, ta' direttur tal-Mental tal Health, f'Monte Carmeli, persuna speċjalizzata, li Bravo, t neħħit biex t l-kandidat laburista tal-imsida minn floka li ju avukat, ħafna fil-xol tiju, pero maħnafx kemmi saħta fil-Mental Health. Ma nistawx n'oddu n'iċċajtaw, iġifiri, biex namlu l-pjaċiri l-nistana n'iċċajtaw ma s-saxħa, il-kasta ta, ta, ta' Monte Carmeli, mux ta' Monte Carmeli, s tal- ta' San Vincenzo de Bol, id-data tal anzjani Alla bire, kull darba li n'bidal il-gvern, jisa gwerra, il-gvern li jitla l-ġdijt. Jaqbati neħin ufsi n li lijem, ħalli jokkupa il-post bin nurses tijaw, biex dawnan bat ikun jistow ikkontrollaw li dawn il nies li huma vulnerabli li jiddependu minnom u kolħat moħu jisukietem biex jara li jmesġi l-agenda tal-parti tijaw. Dinija mandiġ tkunek. Għacċessa rizorsi naturali ta' pajizna. Etnaħseb ilma Malta -ja, l laċar pajiz l-aktar dezertifikat fid dinja l-axar pajis li lan asandu ilma fid dinja l ewwel l-pajis li mux deżert U xanna f-Malta, għanna numru tanis i-privileġati bil-boreholes i-tellaw l-ilma bxej minn ma jħalsu għalih kif iridu me iridu. Għanna saħan sitra kompanija tal-minerali li t-produċi dawk il-minerali li għanna nixorbu malikel li tiħu 40% tal-ilma taħab b minn ġolart għandu jkunek jew dan il-rizorsa prezzjuża għandat kun ta' kolħat. Unbaċ naħzbu xnaqu u, -u najdu dwar din il-sistema o xena ta' prim ministri li adattaw il-liġi, jiblu il li l liġi kif iridu biex li l-membri parlamentari. Biex jinkunu fer, bdija eh, il-prim ministru Gonzi, meta kellu l-problemi ma Franco De Bono, meta kellu l-problemi ma Geoffrey Pullicino Orlando, ma Muliet, xamel, xoloq, il-figura tal-assistent parlamentari paga ġdida biex jisoddilom ħal-qom minna li ħax xieċ u izom kwiti. kwieti. U xamel Joseph issa biex ma jkunxin xin qas minnu. Mela suppost di l-enerġija pozittiva kolla. U Joseph Muscat min flok jiddedi kal minu l-aktar dajjef di l sena l ewwel ħaġa li jamel. Biddel il-liġi biex kull membru parlamentari backbencher li kien għati għorra x ministru, etc. Bix ma jkompliċi xie xolo, sistema bida li liġi bix daw kolla jkun jistu jisiru txermen ta autoritajit, ta diretturi, etc. Dinija ħaġa ġusta. Jina naħseb li għaxrita din il ta' Malta fejn suppos l-opportunitajiet umma l-istessa l-kullħat għaxrita l-bira fil-parlament mar l-infarruġa. Kienem dibattitu dwar il il-situazzjoni tal-armata u ma l-infarruġa għalet isma, mux ġust li biex jissolvi inġustizji tal-imoddi, noħol u inġustizji ġodda. U għanda raġun. Jistajkun u veru kienem l-ombudsman li għalli, fl-imoddi kienem promozzjonijiet inġusti fl-armata, fiżmin il parti Nazjonalista, xaħmel ġaw muskat? Biex itaffi it din l-inġustizja, xolo inġustizji ġodda billi daħal il-ħbibtijow u għallilom fil-gradi fl-armata, tellaħum fl-armata biex il-ġanna. 14 er il-persuna uħra fl-armata li nqabżu u um marruma u kollom. Bizmi er ma lissa, mux biex pajna bdaw klikinem issa zidna 14 maħo. Il-ġustizja ti tissir ma kulħat, l-opportunitajiet iridu jkunu ġusti għal kulħat, u importanti lil maltin iħossu li jem minnet jiddefendi din il-ġustizja. Għalek jaħna nemmnu li vota l-alternativa deputat mis-sitta li kun kakopardo jew kassola jajn li l-Maltin biex fl għar 2-5 sena ikolna dan il-bilanċ li jieħtiċ f'pajjiż li verament jemmen fil-ġustizja.